Sahi? Good morning, there is a membrane center. Iva, sibinna kull tip ta' liquid membrane tista' tagħmlu inti jew nagħmluhekk bin-nies professjonisti tagħna għal materjali ta' kwalità, mhux the Resonant Membrane Center. Nenu the Artisan Baker. The 90s event of the year is back, greater than ever. Summerlust 90s edition, Saturday the 23rd of May at Arsha Grounds, featuring La Bouche, Culture Beat, DJ Prezioso and Ryan Spiteri. Closing dance classic set by DJ Ruby and Tanisha. Entrance is by donation. VIP tickets available from showshappening.com. Għatu s-sapportakom lil-Leiden u lil-Malta fis-semifinali tal-Eurovision Song Contest il-lejla. Linji tal-mobiles Maltin ma jistawx jivvutaw għal-Malta imma xerdu l-kelma għal-kumplament tal-Ewropa. Aiden ikanta fl-14 il-post. Kull vot importanti biex Malta tagħmilha fil-finali. Awguri Aiden, awguri Malta. Matul il-minna ta' din il-ġimgħa, l-iskedar ta' Carril House u l-wirt arkitettoniku u urban il-insibu fil-lokalità ta' San Ġiljan. Aktar wirjiet temporani fil-Mużew tal-Istorja Naturali u l-mixjiet ideali fil-kampanja fi żmien ir-rebbija. Matul il-minna din il-ġimgħa wkoll bil-vjaġġi, bl-ilwien u bit-tomiet Maltin tiegħu. Iżda bħalek żgur li mawx. Sintku bdejna bit-tajjeb, Ħallejt tfajti fil-ġeb tajjeb biex nirrexta ma'kom. Bomba ġibin. U l-kazzunetta baby biloġo miktuba għalih. Biex taħles mir-raġel. Jara kif ġejjina. Umbat naqrena bċaħjort mur tamil intervista li misħadini, jgħabur. Mar jiddefers Gordon. Bonġu Malta, kull nar taħat, nar il-ħadd li ġej, miż-żejtun. Signori, natukom il-wara nofsinhar tajbeb u nilqawkom għal-programm ieħor elezzjoni 2026. Issa drajtuna ta' kuljum intukom reżume permezz ta' Xavier Balzan u kif ukoll dibattiti dwar il-proposti li jkunu mħabbra mill-partiti fis-sigħat jew fil-ġranet ta' qabel. Nbiddel naqra biex ma ngħidux dejjem l-istess ħaġa. Issa kont għandur fuq hekk saqsi kif int. Mhux ħażin, grazzi. Biex tgħidli mhux ħażin jiġifieri. Mela, qabel nibdew inkomplu diskussjoni bejnietna u ndaħlu l-mistidna tagħna kif dejjem drajtuna nagħtu l-ewwel parti tal-programm il-Xavier Balzan sabiex jaġġornakom dak li forsi tliftu matul il-ġurnata. Xavier fidejk. Grazzi Glenn, grazzi Paolo. Waħda mill-affarijiet naħseb li jispikkaw f'din il-kampanja hija tista' tgħid l-assenza ta' suġġett li smajna fl-elezzjoni ta' qabel. Mhux neċessarjament għax mhux suġġett li wieħed jista' jiddiskuti, imma l-kwistjoni ta' korruzzjoni, abbuż ta' poter, dawn huma kliem li sparixxew mill-kampanja. Min qiegħed jew min kien f'kampanji elettorali oħra jiftakar sew li daw kienu temi ċentrali. Din id-darba sparixxew. Il-mistoqsija għana mill-li xien jgħamil ħaddieħor u risposta naħseb taħfu x'inhi. Hija kwistjoni li
il-politiċi llum irridu jkunu kemm jista' jkun pożittivi, ma rridux jitkellmu fuq negattiv. Tajjeb jew ħażin, xi ħaġa li rridu naraw wara. Naraw x'għamlu il-bieraħ fil-għaxija, x'aħna dejjem nispiċċaw ovvjament nirrapportaw ta' wara l-programm. Sewwa Alex Borch u sewwa Robert Abela kienu fl-irħula. Palmija tradizzjoni anka il-lejla ikunu fl-irħula minkejja l-lejla nofs Malta jew biċċa kbira minn Malta tkun qed tħares lejn l-Eurovision. Forsi ukoll jieħdu break mill-politika. Il-Kap Nazzjonalista reġa' tkellem fuq tista' tgħid il-first time buyers u tkellem dwar il-ħtieġa li meta jkun hemm jekk jingħata l-fiduċja Gvern Nazzjonalista jestendi l-ammont ta' flus jew tista' tgħid il-capping ta' meta tixtri appartament, dar, eċetera, eċetera, fejn l-immax, ovvjament l-immax tal-loan mill-bank, jiġi sussidjat. Ovvjament, qed naraw iż-żewġ mexxejja politiċi jimmiraw l-element, is-segment dak jgħidulu żagħżugħ. Il-Prim Ministru minnaħa l-oħra kien qed iħares lejn affarijiet differenti mill-żgħażagħ, iżda kien iħares lejn in-nisa. U kienet jiffoka fuq segmenti ieħor importanti u tkellem dwar il-bżonn li jekk jerġa' jingħata l-fiduċja li joffri servizzi aħjar f'dak li għandhom x'jaqsmu mal-speċjalizzazzjoni weħlit liegħu ta' kliniċi mediċi għan-nisa. Ovvjament f'dak li għandu x'jaqsam mal-fertilità, anke affarijiet marbutin ma' affarijiet li jkollhom bżonn nisa ta' ċertu età. Ovvjament kienet titkellem f'attività li kienet infatti mnedija mill-sezzjoni nisa tal-Partit Laburista. Ħafna affarijiet oħra jintqalu, ma nkunux nistgħu ngħidu kollox, għax dan ovvjament sintesi żgħir tal-affarijiet kollha. Illum omna filgħodu pas-soltu u nistennew x'ikunu se jgħidu il-mexxejja politiċi. Robert Abela iffoka bħalma diġà smajna fil-ġurnata ta' qabel fuq il-bżonn li jkun hemm għajnuna diretta lejn laqdiet volontari, l-NGOs, l-NGOs. U kif ukoll iffoka wkoll fuq il-każini tal-banda, laqdiet reliġjużi u għaqdiet li jgħinu fil-komunità. Ovvjament, Robert Abela qal li Gvern Laburista li jerġa' ovvjament Partit Laburista jerġa' jingħata l-fiduċja jiffoka biex jgħinhom biex ikollhom aktar fakultà biex joperaw. Semma wkoll li diġà kien hemm l-intervent tal-Gvern biex jiġu salvati każin tal-banda li kellhom ovvjament problema ta' żgumbrament. Semma l-kelma iċ-ċifra ta' 15. Alex Borch fil-kien ma' Darren Karabott iffoka fuq tema li meta jsiru sondaġġi varji dejjem ikun hemm tħassib dwar l-immigrazzjoni jew inkella dwar il-barranin. Imma u tkellem dwar li Gvern Nazzjonalista, nerġgħu ngħidu jekk jingħata l-fiduċja il-Partit Nazzjonalista, ħares mort holistiku biex litteralment jirriforma il-mod kif jiġu jgħaddu ħanejdu hekk il-permessi tax-xogħol għat-third country nationals u jevita l-burokrazija. Ovvjament kienet jindirizza xi ħaġa li hija marbuta wkoll mal-gar li jsir issa mhux fuq il-barranin, iżda minn negozji li ħafna drabi jitkellmu dwar burokrazija żejda. Wieħed irid jara ovvjament dawn il-proposti fid-dettall. Il-problema bħalma qedtilkom qabel hawn overload ta' proposti, hawn tsunami ta' proposti u anke huwa diffiċli għalina l-ġurnalisti li anke xi kultant niddeċifraw il-proposti kollha u nifhmu eżattament x'ikunu qed jgħidu ta' kull partit, ta' kwalunkwe partit. Il-kandidati nafuhom, jew se nsiru nafuhom, ħarġu kien hemm in-nomini tnejn u il-Kummissjoni Nazzjonali għall-Promozzjoni tal-Egwaljanza innutat naħseb waħda mill-ftit drabi li smajna sqarrija tat-tip fuq numru sabiħ ta' nisa li qed jipparteċipaw u qed ipoġġu isimhom għall-kandidatura. Ovvjament hemm partiti li għandhom iktar kandidati nisa minn ħadd ieħor u semmew il-Kummissjoni semmit ukoll il-fatt li irridu nsemmuhom għax l-uniku partit li hemm kap mara
u ma l-ADPD, il-partit li huwa marbut ħafna ma' temi ambjentali. Kien hemm ovvjament imbagħad avveniment ieħor importanti li llum il-partit Momentum li huwa ovvjament tista' tgħid jekk hemm żewġ partiti ewlenin żgħar huma l-Momentum ADPD hemm oħrajn l-aħħom Maltin, Imperium u mbagħad hemm indipendenti. Imma llum rajna il-manifest tal-Momentum fejn kien hemm tista' tgħid il-kandidati kollha u daw ippreżentaw manifest biktar minn 250 proposta. L-iktar proposta li spikkat fir-rapporti tal-ġurnali u tal-online media kienet il-fatt li il-Momentum qed jissuġġerixxu li għal sentejn sħaħ ikun hemm moratorium fuq il-high-rise. Suġġeriment ovvjament li huwa mirat biex ħanidwek jinfluwenza il-vot ambjentalist. Ovvjament ikun hemm min jieħu pixir biha, ikun hemm min ovvjament jinkwieta li suġġeriment bħal da kieku kellu jseħħ jista' jkoll ovvjament jikkrea problemi għal ċertu tip ta' żvilupp li diġà għaddej. Il-lejla passoltu minkejja mill-Eurovision, qabel il-Eurovision il-partiti immorru fl-irħula. Il-Partit Laburista, Robert Abela, ħajkun jitkellem ħaża Buċ, Alex Borch ħajkun jitkellem fraħal ġdid. Ovvjament, iktar ma jgħaddi żmien, iktar ovvjament it-temperatura titla' u nistennew mbagħad li wara l-mass meetings tal-ħadd nibda naraw il kulħadd jirranka għall-aħħar parti tat-tiġrija. Lura lejn Glenn u Paula. Grazzi ħafna lilek Xavier, intant tista' nistgħu wkoll nselmu lill-debaters tagħna tal-ewwel parti tal-programm għandna fisem il-Partit Laburista l-Andy Ellul, kandidat fit-tielet u raba' distrett, nselmulek. Sellimlek Paula. U Joseph Grek fisem il-Partit Nazzjonalista kandidat fuq il-11 u 12 il-distrett. Nsellimilkom, nsellim telespettaturi. Fil-ħin illi ġej ser inkunu qegħdin niddibattu l-proposti taż-żewġ partiti dwar il-mod li bih in-nies jistgħu jsiru proprjetarji ta' darhom. Sewwa kif il-Partit Nazzjonalista anke ħabbar il-proposti li hemm dwar dan is-suġġett, il-Partit Laburista kien ġa ħabbarhom u bekk issa nistgħu naraw l-istampa aktar ċara ta' x'viżjoni għandhom iż-żewġ partiti f'dan is-settur. Qabel niftaħ id-diskussjoni, nixtieq li nsegwu silta ta' waħda mill-proposti hekk kif iddiskrivija il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch insegwu. Illum il-limitu tal-valur tal-proprjetà kif inhi bħalissa biex tkun tista' tidħol f'din l-iskema hija li l-proprjetà ma tix tiswa iktar minn 225,000 euro. Issa jien għadni kemm ikkwotajtilkom kemm hu l-prezz medju ta' appartament f'pajjiżna 400,000. Però din l-iskema biex tkun eliġibbli ma tistax tixtri post biktar minn 225,000 euro. Mela għada tajba. Mela gvern ġdid nazzjonalista jolli din l-iskema biex tiġi eliġibbli għal proprjetajiet sa massimu ta' 450,000 euro. Mela, hemmhekk smajna li l-proposta tal-PNI li iwessa il-valur tal-proprjetà ħalli ovvjament jibbenefikaw iktar nies. Ma taħsibx din hija proposta tajba sabiex aktar nies jibbenefikaw minnha? Ara, irridu nitilqu mill-punt illi kien Partit Laburista fil-Gvern li introduċa din l-iskema tal-10%. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal illi irrid itellaħħa minn 225,000 għal 450,000. Fil-verità diġà qiegħda 250,000. Ġifieri ġiet imħabbra fuq il-website tal-Awtorità ta' Djar imma lilin minn dan il-punt. Dak li ħabbar il-Partit Nazzjonalista llum ġifieri din tal-10% depożitu u l-iskema l-oħra illi ħallaslek nofs l-interessi fuq perjodu ta' 10 snin mhux biżżejjed biex jgħin liż-żgħażagħ jaċċessaw u jixtru proprjetà. U forsi jekk tippermetti li nkompli namplifika jekk mhux ġej għal xi mistoqsija oħra. Għaliex li nixxi reaction kienet fuq tal-10%, però il-proposti tittoħodhom holistikament, jiġifieri bdil proposta li ħabbar Partit Nazzjonalista. U l-oħra tal-nofs l-interessi fuq perjodu ta' 10 snin mhumiex biżżejjed biex żagħżugħ jew żagħżugħa li tixtieq taċċessa proprjetà ikollha dik l-għajnuna neċessarja biex verament tkun tista' tixtri. Għaliex il-Partit Nazzjonalista qed jgħidlek ixtri. U mbagħad intik nofs l-interessi. Il-proposti tal-Partit Laburista li issa jkolli
opportunità nispjegahom fl-intir tagħhom huma kompletament differenti. Il-Partit Laburista qed jgħidlek isma' ħantik grant biex inti taċċessa. Otja biex inti taċċessa l-proprjetà biex inti tkun tista' tixtri l-proprjetà. U issa ovvjament inkun nista' nispjegahom aħjar iktar qudiem. Meta tisma' l-gvern jgħidlek mhux biżejjed il-proposti tagħkom. Mela ħanibda ħammur naqra pass lura minn fejn ġejja din il-proposta għaliex il-koll nafu li waħda mill-ikbar diffikultajiet li ikollhom persuni li qegħdin nixtru l-ewwel proprjetà tagħhom hi biex ikollhom biżjed flus għad-deposit. Il-lum b'xi mod jew ieħor forsi tasal għalija, però biex toħroġ dak l-ammont ta' flus fil-bidu hija diffikultà. U allura din il-proposta minn hemm ġejja. Ġejja mill-fatt il-Ministru qal kienet 225 u issa tilha tal-250. Naħseb il-koll naqblu li b'250,000 euro illum il-valur tal-proprjetà tantela li b'250,000 euro qed tmur lejn l-inqas faxx ta' proprjetà li tista' tixtri. U allura li titla 450,000 ċertament hija proposta illi ħadpoġġi lil ħafna persuni f'sitwazzjoni aħjar biex ikunu jistgħu jaċċessaw dik il-proprjetà. Il-Ministru qal li mhix biżżejjed imma mbagħad fl-istess nifs qalilna li 450 miljun 450,000 mhijiex proposta tajba. U allura hemmhekk nitfixkel daqsxejn biex nifhem jekk hux tajba jew le skont il-Partit Laburista din il-proposta. Naqbel mal-Ministru li wieħed irid jaraħħa b'mod holistiku wkoll. Illa għaliex l-ebda mill-iskemi li hemm bħalissa u dina il-Ministru qal bdija il-Partit Laburista. Mela l-ebda l-Partit Laburista, però llum hija outdated u għandha bżonn titranġa. U allura għalhekk hemm din il-proposta biex dak li huwa tajjeb inżommuh tajjeb. Però fejn nistgħu ntejbu u nirranġaw, irridu ntejbu u nirranġaw. U din hija waħda minn dawn il-proposti u naħseb ħankun qed niddiskutu. Il-proposta l-oħra wkoll minn hawn ftit ieħor hija l-ewwel waħda minn setta proposti biex jgħinu lil koppji żgħażagħ lil first time buyers iktar milli mhux bilforsi jkunu żgħażagħ illi jkunu jistgħu jiggwadanjaw minn din lotja ta' flus li tgħinhom jaċċessaw proprjetà ta' valur ogħla u allura tkun proprjetà aħjar minn kif kienet qabel jew dik li setgħu jeffordjaw jixtru taħt amministrazzjoni laburista. It-tieni proposta wkoll għandna klip tal-kap tal-Oppożizzjoni kienet dwar l-imax. Nisimgħu kif iddiskrivija. Proposta li għalija hija tajba b'saħħitha illi sertejn ħafna u ħafna lil dawn il-persuni li jridu jixtru l-ewwel post tagħhom. Li hija propju il-ħlas lura ta' nofs l-imax kollu fuq is-self tad-dar għall-ewwel 10 snin. Joseph, ħanerġa' ndur fuq. Spjegali eżattament kif qed jara li ħataħdem din l-iskema l-Partit Nazzjonalista. Mela ħanajdlek, meta tmur biex tieħu l-loan ħaniprofa nfihom il-proċess bl-iktar mod sempliċi possibbli. Meta inti tmur biex tieħu l-loan, ħatiġi biex tħallas allura, ħatħallas parti mill-kapital u ħatħallas parti mill-interessi. Tajjeb, ġifieri biex inġib eżempju bażiku, jekk inti tħallas repayment ta' 600 euro qed nivvintom in-numri imma biex inkun sempliċi kemm jista' jkun. Fil-bidu tal-40 sena loan li qed tħallas, ħatkun qed tħallas ħafna interessi u ftit kapital. Aktar kemm jgħaddi żmien minn fuq dik il-loan, ħatħallas aktar kapital u inqas interessi. U allura l-ewwel 10 snin hemmhekk int qed tħallas ħafna interessi l-bank. U allura dak huwa parti mill-piece illi ħafna nies meta qegħdin iħallsu l-loan iridu jħallsu dak il-pagament il-bank. Aħna qed ngħidu illi 50% ta' dak l-interess meta jinġib eżempju ta' 600 euro. Tajjeb li jfisser li allura jekk għall-grazzja tal-argument inti il-payment qed jinqasam 200 euro li huwa mill-kapital u 400 euro li huma interessi, 50% minnhom li jiġu 200 euro, dawk inti ħatirġa' tirċivihom lura fil-kont tiegħek mill-gvern. Ġifieri inti ħatirċivi payment direttament fil-kont bankarju tiegħek ta' 200 euro u din titla sa massimu ta' 390 euro. Tajjeb, ġifieri il-repayment tal-interess ikun ta' 390 euro. Inti dawk tirċivihom fix-xahar tirċivihom lura fil-kont tiegħek. L-allokazzjoni tal-iskema kemm hi? Il-fond kemm ħajkun fih allokazzjoni ta' flus? Miljuni, ovvjament issa għada ħajkun hemm konferenza tal-aħbarijiet li ħajkun hemm ukoll in-numri eżattament ta' kif qed tinħadem l-iskema. Ħabbar l-biraħ il-kap, aħna kif forsi drajtuna s'issa l-ewwel titħabbar il-proposta u mbagħad ikun hemm il-konferenza tal-aħbarijiet li fiha joħorġu n-numri kollha ta' kif se tkun. U għandkom stima ta' kemm biksibhom bimedikaw nies minnha. Il-nies kollha li qegħdin japplikaw mill-loans bħalissa, ġifieri kull min kollha kemm huma. Hija applikabbli għal first time buyers kollha. U maħniex qed nagħmlu distinzjoni first time buyers li bil-forsi jkunu żgħażagħ, jistgħu jkunu first time buyers illi huma persuni li ħarġu minn separazzjoni jew divorzjati jew tixtru l-proprjetà tagħhom aktar tard fil-ħajja u mhumiex bil-fors żgħażagħ ta' xi età partikolari. U x'tirreaġixxi għall kritika li saret minn Partit Laburista
illi skont il-proposta tagħkom din l-iskema ftit li xejn ħajbenefikaw minna Jiena naħseb il-sitwazzjoni li qegħdin fiha illum il-ġurnata wara 13-il sena ta' amministrazzjoni laburista u l-żieda fil-prezzijiet tal-proprjetà hija konsegwenza wkoll tal-miżuri tal-mod kif ħaddem l-ekonomija dan il-gvern li bit-tajjeb kollu tagħha u dan aħna inna ninsistu fuq għal ħafna żmien. Jien minix hawn biex noqgħod ngħid kollox tajjeb jew kollox ħażin. Però ċertament konsegwenza tal-ekonomija ta' pajjiżna li ħafna persuni mhumiex qegħdin ilaħqu mal-ħajja. Ħafna żgħażagħ, ħafna first time buyers ħalli nuża l-kelma li qegħdin nużaw anke f'dawn il-proposti mhumiex qegħdin ilaħqu mal-prezzijiet tal-proprjetà u r-rata li bihom qegħdin jolew. U allura ċertament din hija parti minn dawk il-miżuri kollha plus iskemi kollha li diġà huma eżistenti illi bihom il-kol flimkien wieħed jista' jibbenefika minn qotja ta' flus direttament fil-kont bankarju tiegħek. Immaġina ċi inti tista' taqla sa 390 taqla titħallas lura 390 euro direttament fil-kont bankarju tiegħek fl-aħħar tax-xahar. Kull xahar. Jiena qed noħu pjaċir il-kollega qed jgħid li għada ħajamlu konferenza tal-aħbarijiet fejn ħajspjegaw iċ-ċifri għaliex sissa din il-proposta tal-X-Borg ħolqot aktar konfużjoni milli ċertezza. U llum propju flimkien mal-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana fl-4 ta' l-ofsenar kellna konferenza tal-Partit Laburista fejn il-Ministru Clyde Caruana illi ħadd ma jiddubita il-kompetenza u l-kredibilità tiegħu spjega din il-miżura b'mod ċara x'ilbieraħ il-kap tal-Oppożizzjoni qal illi din ħatiswa 2.8 miljun fis-sena. Bil-kalkoli li jagħmel il-Ministru tal-Finanzi, din ħajgawdu minna biss fuq medda ta' xar snin 750 ruħ. Meta f'pajjiżna first time buyers kull sena ikonna 2300. U allura jien insaqsi, apparti ħafna argumenti illi ħankun qiegħed nagħmel. Din min ħajkwalifika għaliha? First come, first serve, bil-lotterija, u kif tagħlaq din l-iskema, x'sa jagħmlu? X'ħajkun, x'ħajħamlu żgħażagħ, ħajifqu hemm ħajistennew 10 snin oħra biex toħroġ skema oħra. U allura għalhekk qed ngħid issa il-kollega nifmu illi qed jgħid illi għada probabbli l-Partit Nazzjonalista sema il-konferenza li għamilna illum u qed jipprova jikkoreġi dak li żball, imma jien insaqsi wkoll għax il-kollega tiegħi qal u hija l-lown mhux daqshekk problema, il-lown hija waħda mid-diffikultajiet li jsibu żgħażagħ. U jien nsaqsi bil-proposti li qed jagħmel Partit Nazzjonalista, kif ħajjejn il dawk l-aktar bidħul baxx? Ngħidlek orrajt tixtri l-proprjetà, imma mbagħad iħallaslek l-interessi wara ta'. Aħna mhux hekk qed ngħidu. Aħna qed ngħidu bħala Partit Laburista kemm il-darba ningħataw il-fiduċja fit-30 ta' Mejju. U qed nagħmlu dawn il-proposti b'responsabilta għaliex jekk ningħataw il-fiduċja fl-ewwel ta' Ġunju nibdew nwettquhom. Illi jekk inti żagħżugħ minn 23 sena l fuq, tajjeb bħala first time buyer u kien dan il-partit fil-gvern illi ħadem ħafna fuq il-first time buyers. Illi ħadd tixtri proprjetà li tiswa sa 300,000 euro, il-gvern joħroġlok 25%. 25% ġifieri sa 75,000 persuna single, għax kopja proprjetà tista' tkun tiswa 350,000 illi l-valur mbagħad ilaħħaq kważi 88,000. Ġifieri il-gvern qed jagħtik 25% imma nispjegaw hemm barra xi tfisser. Tfisser illi jekk int għandek loan 1,000 euro, dak il-loan ifisser li ħajkun ta' 750 euro għaliex tonqos l-inċidenza tal-loan. Jekk inti l-loan titħallas fix-xahar, qed ngħidu illi mhux 12 xahar ħadkun qed tħallas loan, ħadkun qed tħallas ekwivalenti ta' 9 xhur. U allura għalhekk qed ngħid jien, x'qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista biex jgħin il dawk l-aktar bidħul baxx. U dan huwa għalhekk il-proposti tagħna jekk tarhom holistikament, u aħna ma waqafniex maż-żgħażagħ Pola importanti li nispjegadi forsi fl-intervent li jmiss fuq il-proposti taż-żgħażagħ aħna għandna miżuri li pajjiżna qatt ma rabħalhom u żgur ħafna aktar b'saħħithom minn dawk tal-Partit Nazzjonalista. Però ma waqafniex hemm u forsi fl-intervent li jmiss nispjega il-viżjoni tagħna naturalment li tidħol akkomodazzjoni. Naturalment biex nirrispondi d-domanda mill-ewwel, min qed jixtri proprjetà ta' valur baxx, xorta waħda qed jitħallas l-interess li qed jitħallas lura huwa skont il-valur li inti xtrajt. Allura dak li teffordja inti. Issa, jekk qed jitkellem il-Ministru fuq l-iskema tal-equity sharing fost oħrajn minn dawk l-iskemi li inti hemmhekk għandek sitwazzjoni differenti. Illa għaliex il-gvern qed jidħol fil-kuntratt miegħek, sit miegħek tal-istess proprjetà, u allura inti qed tintrabat mal-gvern
li parti mill-proprjetà tiegħek teknikament, legalment, kontrattwalment hija tal-gvern. Il-proposta tal-Partit Nazzjonalista inti sitta darek tibqa' tiegħek kollha kemm hi. M'intix qed tidħol fi ftehim mal-gvern ta' kif għandek tħallsu lura. Il-Ministru kien uża il-klim b'mod intelligenti għax qallek il-gvern ħajħallas lek 25% tal-proprjetà li terġa' titħallas lura. Jekk trid. Ma jekk trid, le, inti qed tidħol. Jekk trid. Tista' terġa' ġeddet il-kontratt. Mingħajr interessi. Għandek 65 sena. U mingħajr interessi. Ma titħallashom. Mingħajr interessi. Nabru titħallashom lura mela mhijiex xortja. Le, jekk trid tista' ma tħallashom. Ħalli nkunu ċari u nkunu korretti Jekk trid tista' ma tħallashom. Tajjeb mela hawnhekk għandek sitwazzjoni jekk trid tista' tixtri dak is-sem għandek sa jekk trid tista'. Mela mhux ovvja ħadd ma jrid iħallas lura x'jiġifieri. Ħajspjegaw issa wieġbu. Mela għandek sa 65 sena ċans biex jekk trid dik il-parti tixtriha bil-valur li jkun dak il-gvern meta xtrajta mhux il-market value ta' dak iż-żmien. Naħseb qed inkunu ċari. Terġa' tħallas il-gvern. Però li jgħidlix qed tagħmlu biex tgħinu dawk l-aktar bidħul baxx jaċċessaw il-proprjetà x'inti semmejt ħalli nkunu ċari hawnhekk. Għax il-Ministru reġa' għad attent kif ipoġġi d-diskors. Il-flus li l-gvern qiegħed itik taħt l-iskema tal-gvern laburista hija skema li l-gvern qed ikun sit ta' darek għal porzjon minnu. Sakemm inti tħallsu lura. Jekk inti għax il-Ministru qalilna jekk trid tħallsu lura, jekk inti ma tħallsux lura, il-proprjetà qatt ma tkun kollha tiegħek. Mela allura l-għotja li qed itik il-gvern inti obbligat li tħallas lura jekk trid tkun sit ta' darek. Il-proposta tal-Partit Nazzjonalista mhijiex hekk, il-gvern mhux qed jidħol fi sħab miegħek biex jixtri dik il-proprjetà tibqa' tiegħek. U aħna qed ngħinuk tħallas l-interess. Iġifieri qed tħallas inqas, imma m'għandekx kwistjoni. M'għandekx kwistjoni. Bid-depożitu biss mhux biżżejjed. Xorta waħda bid-depożitu. Mela, id-depożitu qed jitħallas. L-interess la inti qed tħallas 50% tiegħu fuq il-somma kapitali u biċċa ħajkun qed iħallas. Ħatejn dawk l-aktar bidħol baxx. Bl-iskema tagħkom. Mela xorta waħda għandu mur ixtri ara kif ħatamel. Jekk inti qed tieħu refund ta' parti mill-interess, naturalment ifisser l-spending capability tiegħek, il-repayment li inti tista' tagħmel lura fix-xahar lill-bank huwa ikbar illa għaliex parti, ġifieri, jekk nerġa' nuża l-istess eżempju ta' 600 euro, inti tista' taċċessa proprjetà il-loan repayment tagħha ħajkun 800 euro mhux 600 euro għax għandek 200 euro. Il-gvern qed itik lura bħala parti mir-repayment. Mela allura l-spending power tiegħek u aħna tiduk 50% tal-interess. Tal-interessi, aħna kwart tal-prezz tal-proprjetà. Jekk il-proprjetà tiswa 300,000, qed ngħidulek isma' għanduk 75,000. Ġifieri ejja nitkellmu ċar. Il-gvern titħallsu lura żgur jekk biħsibek id-dar terġa' tbiħħa xi ħadd ieħor jew jekk trid il-proprjetà tkun tiegħek. Jekk trid il-proprjetà tkun tiegħek. Jekk tkun tiegħek għax ġeneralment sabaħ ħadbiħħa ħadd ieħor jew ħadd irid. Kulħadd jixtieq il-proprjetà tkun tiegħu. Il-proprjetà u l-gvern ħajoħroġlok 75,000 biex neqpaw fuq l-eżempju ta' 300,000. Jekk jgħaddu 40 sena, inti dawk il-75,000 ħatħallas lura. Gvern jekk trid li l-proprjetà tiġi kollha tiegħek, jew jekk le tista' ma tagħmlux dan. Però din il-miżura hija targeted flimkien ma' miżuri oħrajn biex ngħinu l dak li jkun jaċċessa l-proprjetà għax hemm qiegħda l-isfida biex wieħed isir sit ta' dan. U dan jikkomplementa l-miżuri effettivi u b'saħħithom li kellna li għamilna dan il-gvern mill-2013 il-qoddim. Għax il-bieraħ ħareġ aħbar pożittiv ħafna minn stqarrija tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fejn tindika li 85% tal-popolazzjoni Maltija huma sidien ta' darhom. Dan ifisser illi 123,000 persuna f'pajjiżna huma sidien ta' darhom. 92,000 minnhom m'għandhomx lhom fuq il-proprjetà tagħhom. U allura b'dawn l-iskemi huma mirati u aħna dak l-antana, dak l-an tal-Manifest Ent Malta, illi nkomplu ngħinu dak li jkun. Irrid rimarka fuq din l-istatistika wkoll, għaliex rajta din l-istatistika l-bieraħ u bissimt għaliex meta nkun qed nitkellem man-nies nimmaġina l-Ministru jitkellem man-nies ukoll u għalhekk qed jagħmlu dawn il-miżuri għax jafu kemm komplikata u diffiċli għal ħafna persuni illi jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom minkejja l-istatistika li tgħidlek 85% hemm ħafna nies qegħdin jissalbu, qegħdin jagħmlu sagrifiċċji kbar. Hemm ġenituri li tikollhom jgħinu l-itfal tagħhom finanzjarjament, jimmorġu dar partikolari fejn hom qaltin ġejt rix naħdem biex inkun nista' ngħin l-itfal tiegħi jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Illa għaliex illum anke biex tikri
kważi inti jaqbillek tixtri għaliex biex tħallas il-loan hija irħas milli tikri proprjetà diċenti li tkun tista' tgħix fiha. Jiġifieri mela le 85% tal-popolazzjoni Maltija hija sitta dara, però nifhmu r-realtà hemm barra. U l-żewġ partiti naħseb jaqblu li hija diffiċli u komplikata u sfida kbira biex in-nies jixtru il-proprjetà tagħhom għax itnejli aħna minkejja l-istatistika ta' 85% qed naraw kif nistgħu nkunu kreattivi biex noħolqu inċentivi lill-first time buyers jixtru l-proprjetà tagħhom ħalli jkunu jistgħu jaffordjawha. U allura minkejja l-istatistika itnejli aħna iż-żewġ partiti qed ngħid iż-żewġ partiti qegħdin nagħmlu dawn l-inizjattivi u l-iskemi u nħabbtu rasna biex naraw kif nistgħu ngħinu lill-first time buyers ikunu ta' djarhom, naf li qed in-numri ħad toħorġu għamada, imma biex anke n-nies jifhmu. Mela, il-capping tal-imax illi ħajatik nofsu lura il-Partit Nazzjonalista. Wa 390 euro fix-xahar. Jekk taħdem bil-mezz lura, da 390 euro ġifieri id-doppju tal-imax. Inti tħallas 390 oħra. Eżatt, imax prinċipali ammont għalih jekk naħdmu lura. Mhux skont il-persentaġġ tal-loan qed titik il-banku. Ġifieri, bniedem, dik il-mistoqsija tiegħi bniedem, il-massimu tal-loan. Il-massimu tal-loan jiġi madwar mela, il-loan ikun 400 u 5000 euro. Ġifieri plus id-deposit fuq iġi 450,000. Ġifieri qed nitkellmu f'dak l-ilma. Però ħadd inbidel skont ir-rata tal-imax tal-imax li qed tal-prodott li joffrilek il-bank. Żewġ mistoqsijiet importanti. One, dak li ħabbar il-Ministru Clyde Caruana illum fejta spjega ċara illi b'dak li qal Alex Borch il-bieraħ illi din ħajinvesti fiha 2.8 miljun euro fis-sena. Din l-iskema li qed iħabbar il-Partit Nazzjonalista ħajgawdu minnha fuq medda ta' xahar snin. 750 żagħżugħ. Meta fil-verità meta f'pajjiżna nistidinkom taraw il-press conference, meta f'pajjiżna ikun hawn 2300 persuna first time buyer fis-sena issa. Punt ieħor, kif ħa taħdem di bil-lotterija? First come first serve? Iġifieri naħseb. Rispondejtu li hija miftuħa għal kulħadd. Naħseb imma hija miftuħa għal kulħadd jekk jiena ma nistax nieħu l-Ministru tal-Finanzi bis-serjetà jitkellem. Mela kull proposta li ħareġ il-Partit Nazzjonalista rajna l-Ministru tal-Finanzi joħroġ jikkritika qatta bla ħabel negattività assoluta minn dan il-gvern ta' 13-il sena li ilu fil-gvern 13-il sena. U kull proposta Alla jbirek li ħareġ il-Partit Nazzjonalista l-Ministru Clyde Caruana ħareġ u għalimna li din mhux fattibbli. Dan l-istess Ministru illi fuq numru ta' temi ma qabilx ma sħabu l-Ministri stess, u jekk nibda nsemmihom, nistgħu nibqgħu għaddejjin pereżempju li jieħdu it-trasport tal-massa kellek il-Crisboni tsemminna somma. U l-Ministru tal-Finanzi fuq suġġettiħu. Ħanejlek għalfejn biss fuq suġġettiħu. Għax il-Ministru Endiello l-hawnhekk qed joqgħod jikkwotali lil Clyde Caruana biex joqgħod jgħidli kemm għandna proposta ħażina għax in-numri ma qablux ma ta' Clyde Caruana. Il-proposti u n-numri tal-Partit Laburista ma jaqblux laqqas ma ta' Clyde Caruana. Il-proposta tat-trasport tal-massa qallhom. Illi dit ittaddi minn taħt id-dejqa qabel ma tkun il-bieraħ Alex Borch qal illi dawn iż-żewġ proposti ħajjiswew 2.8 miljun euro fis-sena. Għamlu l-kalkoli, isimgħu l-Ministru tal-Finanzi, b'dak li ħabbar Alex Borch il-bieraħ, din ħajgawdu minna fuq medda ta' xahar snin. Biss 750 żagħżugħ. Jiġifieri jien ma nistax nifhem xi tħabbira din meta dan il-kap tal-Oppożizzjoni tant ilu jgħajjad bl-affordable housing bir-rispett kollu. Jiena nifhem li għall-Gvern ċertu proposti tagħna jkunu aktar diffiċli biex jaċċettawhom għaliex wara 15-il sena ma ħarġux bihom huma ġabu s-sitwazzjoni ekonomika ta' dan il-pajjiż i kif inillum il-ġurnata, issa jħokku rashom jippruvaw isibu s-soluzzjoni u għax il-Partit Nazzjonalista għandu soluzzjoni dik mhux fattibbli, dik ma tistax issir. Tagħhom biss tajjeb Gvern Laburista negattiv moħħu biss biex jara kif ħajkisser il-proposta tal-Partit Nazzjonalista flok niġu għaw nkunu kostruttivi fil-kritika tagħna biex naraw kif nistgħu intejbu l-ħajja ta' dawk kollha li qegħdin jippruvaw jixtru proprjetà. Għandna ħabta meta nitkellmu dwar l-affordabilità tal-postijiet insemmu dejjem iż-żgħażagħ. Hemm realtà li tnejn li intom żgur avukati taraw nies illi semmejthom diġà jiena li mhux Eżatt, biex ikolkom ċans anke tispeċifikaw għal min qed isegwina li mhux żagħżugħ. Għandna realtà ta' persuni illi ikollhom id-dar matrimonjali isseparaw jaqsmu id-dar il-flus minn nofs imma b'dak in-nofs minħabba l-età illi jkollhom isibu diffikultà kemm biex jaċċessaw is-suq, kemm isibu proprjetà u kemm biex anke l-bank isellifhom anke alla ħares qatt ikun hemm xi tip ta' marda li żviluppat tul is-snin għaliex ikomplu isibuha diffiċli biex isibu proprjetà. Għal dawn il-persuni, il-viżjoni tal-partiti tagħkom kif ser jgħinuhom għal darb'oħra jerġgħu jkunu sidinta tarhom. Għax hawn min. Mela aħna tlaqna wara għomlu jaħdem jispiċċa bla dar.
Aħna bħala Partit Laburista tlaqna mill-għada bil-proposti fuq iż-żgħażagħ fejn tidħol l-akkomodazzjoni, imma ma waqafniex hemm għax hija realtà li tolqot l-anzjani. Illum għandna sitwazzjoni fejn anzjani jixtiequ jbijaw id-dar tagħhom għax jitilqulhom it-tfal jispiċċaw waħedhom imutulhom wieħed mill-konjugi. Ġifieri huma realtajiet u jispiċċaw jgħixu ġo dar kbira. Għandna sitwazzjoni li jekk jiġu biex jibijaw u jixtru proprjetà oħra, kellhom il-pis tat-taxxa tal-boll. X'qed jagħmel dal-gvern? Biex jagħti l-opportunità lill-anzjani illi imorru f'proprjetà iktar żgħira qed jgħidilhom isma' ħanittrattakom bħala first time buyers. U fuq l-ewwel 300,000 għax aħna proposta oħra hija illi l-eżenzjoni mit-taxxa tal-boll l-introduċa dan il-gvern li meta kont sfortunatament żgħirien ma kienx teżisti minn 200,000 ħantellha waqt nipproponu li ntellawha 300,000 issa. L-anzjani tagħna b'dik il-proposta waħedha ħajfrankaw sa 15,000 euro taxxa tal-boll. Dik proposta waħda għall-anzjani. U mbagħad għandek realtà oħra għal min jissapara u għal min jiddivorzja. U anke hemmhekk qed ngħidulhom isma' aħna ħanittrattawkom bħala first time buyers u ħadd jieħdu l-inċentivi kollha fiskali tal-first time buyers. Għandek il-miżura oħra, l-proposta oħra li ħabbarna għal min għandu familja b'aktar minn wild wieħed u jrid ikabbar. Hija realtà oħra. U qed ngħidulu aħna bħala gvern ħanidħlu miegħek u ngħinuk billi ħabbarna proposta fejn anke hemmhekk ħanqisuhom bħala first time buyers. U ma tapplikax għal darba biss, anke jekk ikollhom it-tielet u r-raba wilt jibqgħu jibbenefikaw minnha. Dan Pola għalhekk jiena fil-bidu qed illi dawn il-proposti irridu narawhom b'mod holistiku. Ġifieri taż-żgħażagħ hija naħseb nazzarda ngħid l-aktar waħda b'saħħitha però ma waqafniex hemm. Indirizzajna lill-anzjani, indirizzajna lil min jissepera u dak fl-aħħar mill-aħħar hija l-viżjoni tal-manifestana illi f'pajjiżna nejnu lil kulħadd jilħaq l-aspirazzjoni. Diġà rispondejt din il-mistoqsija aktar kmieni għaliex fil-bidu referejt għal min qed jixtri l-proprjetà bħala żgħażagħ u mbagħad għattilkom ħanuża l-kelma li ħadd intuża fil-programm elettorali ta' first time buyers. U first time buyers maħniex qed nitkellmu biss fuq żgħażagħ, qegħdin nitkellmu fuq l-istess nies illi semma l-Ministru wkoll, nies li jkunu separaw, nies li kif attenti Pola, il-proprjetà joħodha persuna u l-persuna l-oħra għandha 50 sena, għandha 55 sena jew għandha 50 sena u jrid jerġa' jibda mill-bidu biex jibda jgwadanja minn dan il-proċess. U dawn l-iskemi illi qegħdin nipproponu aħna se jkunu jistgħu jgawdu minnhom nies kollha across the board irrelevanti mill-età tagħhom. Kritika li s-soltu ssir meta jitħabru dal-proposti u ma tajbin, min ikun kritiku jgħidulkom proset intom iżidu l-għajnuniet u min ibih il-proprjetà jiżid il-prezz. Bl-istess kważi ammont jew pressa poco għal miżuri li jħabbru l-politiċi. Ħanaraw copy and paste ta' dak li ġara ġifieri l-gvern isellef jgħin u l-prezzijiet ikomplu jolew? Jiena naħseb li r-realtà hemm barra hi illi jagħmel xi jagħmel min ikun hemm fil-gvern, il-valur tal-proprjetà ma jiddependix biss fuq jekk il-gvern u xi qed jagħti jotja lil persuna biex jixtri l-proprjetà. Hemm realtajiet ekonomiċi oħrajn ta' popolazzjoni ta' nies li ġejjin Malta min qed jibni għall-kiri illi wkoll għandhom weight, għandhom kejl ta' kif tola il-valur tal-proprjetà. U allura dak li jagħmel gvern, ikun min ikun fil-gvern, mhix ser tbiddel il-mod ta' kif min qed ibih il-proprjetà ser jistma' il-proprjetà tiegħu. Allura naħseb illi dawn il-proposti huma tajbin għaliex l-ewwel nett hija relazzjoni li qed tiġri bejn il-bank, il-gvern u l-persuna. Ma jidħolx fiha il-persuna li qed ibbiħlek il-proprjetà. U iktar minn hekk, min qed jagħmilha din il-proposta mhux ħadd taffettwa il-mod ta' kif ir-rata tal-proprjetà qiegħda togħla. Il-verità f'pajjiżna hija li għandna suq tal-proprjetà b'saħħtu. Jiġifieri dak li jinbena jew jinbih jew jinkera. U il-proprjetà żomm il-valur, żomm valur b'saħħtu f'pajjiżi żviluppati u dik hija realtà. U għalhekk qed nindirizzawha b'dan il-mod u aħna mhux issa bdejna nindirizzaw, ġifieri f'saftit ġimgħat ilu jiena ħabbart proġett multimiljonarju biex ngħinu għax hawnhekk qed nitkellmu fuq l-akkomodazzjoni affordabbli. Ejja ma ninsewx l-akkomodazzjoni soċjali. Jiġifieri fejn aħna ngħinu, s'issa ma smajt xejn minn tal-Partit Nazzjonalista, fejn aħna ngħinu dawk l-aktar li għandhom bżonn, dawk li jaqilgħu l-introjtu tagħhom ikun fil-faxxa t'isfel. Ġifieri safti ġimgħat ilu ħabbarna proġett multimiljonarju ta' l-iskema nikru biex nassistu li ħankunu qed nattiraw 500 unit
biex nadduhom mbagħad dawk l-aktar li għandhom bżonn. Però anke fil-manifest ħabbarna proposta f'dik li tissejja Housing Benefit Scheme, jiġifieri l-iskema li inti tikkrimant il-privat u l-gvern joħroġlok parti minn dik il-kera, l-iskema tas-sussidju, fejn qed ngħidu isma' jekk inti tkun bieżel u iżżid l-introjtu tiegħek u allura ma tibqax tikkwalifika għal dak is-sussidju tal-kera, dik ma tiqaflekx ħesrem, imma tiġi taper, ġifieri wara l-ewwel sena tibqa' tieħu 50%, wara t-tieni sena tonqoslok bil-mod biex dak li jkun nibqgħu ngħinuh. Nixtieq nara proposti dwar l-akkomodazzjoni soċjali mill-Partit Nazzjonalista illi s'issa sfortunatament għadna ma smajna xejn, għadna ma smajna xejn u b'dawn iż-żewġ proposti li ħabbru llum żgur mhux ħajjejnu lil dawk illi qegħdin jaqilgħu lanqas jaċċessaw proprjetà għax inti l-isfida hija biex tixtri l-proprjetà u għalhekk il-proposta tagħna hija ntiża illi l-gvern joħroġ il-proprjetà u jkun sit miegħek tal-istess proprjetà tiegħek dik ir-realtà. U mhux jgħidlek tispinġiha Ministru. Jgħidlek ma nistax nixtri, jgħidlek mur ixtri. U mbagħad intik nofs l-interessi. Mela. Il-Ministru jpinġiha b'tali mod li qed itik 25% tal-valur tal-proprjetà. Das li kieku huma xejn. Qed jidħol sit miegħek ta' darek u titħallsu lura. U titħallsu lura. Daqs li kieku huma xejn, mhux huma xejn qed lek nkunu korretti fil-kliem li qegħdin nużaw. Il-Gvern taħt l-iskema tal-Partit Laburista. Il-Gvern taħt l-iskema tal-Partit Laburista ikun sit ta' darek u tħallsu lura għax inti tixtieq li tkun sit ta' darek, mela ma noqogħdux nilagħbu bil-kliem daqs li kieku l-Gvern qed itik xi rigal illi inti biha qed tixtri l-proprjetà tkun kollha tiegħek mingħajr xejn. Għotja sabiħa, imma meta t-tilom ma jkollhom bżonn Grazzi. Il-Partit Nazzjonalista ser ikun qiegħed joħroġ aktar proposti. Nerġa' ngħid jien nifhem il-Ministru, nifhem l-eżitazzjoni għaliex hemm proposti illi dan il-Gvern fit 13-il sena qatt ma ħolhom bihom, issa qed jisma' bihom l-ewwel darba u kulħadd sorpriż u negattiv fuq il-proposta tal-Partit Nazzjonalista. Ministru, naqra oħra paċenzja, fadlinna ħafna proposti x'noħorġu fil-ġranet li ġejjin tkun tafu mbagħad ngħaddilek kopja tal-programm elettorali. Aħna paċenzjużi ħafna fil-fatt u qegħdin f'nofs kampanja elettorali importanti li nibqgħu nispjegaw il-proposti li qed inħabbru bħala Partit Laburista għaliex huma proposti intiżi mhux biss biex inżidulek il-flus fil-but, imma biex intuk aktar ħin mal-familja qed naraw l-ewwel manifest elettorali fl-istorja ta' pajjiżna illi hija bbażata fuq il-well-being u allura nħares il-qoddim biex bħala partit. Kumment konklusiv. Inkomplu nispjegaw dawn il-proposti. Suppost żewġ mistoqsijiet ilu konna l-kumment konklusiv qajtu għaddejn Jiena nerġa' ngħid li l-Partit Nazzjonalista ma ħarġ f'dawn il-proposti millu mal-għada u ma proposti li jirriżultaw wara li rajna l-konsegwenzi tal-ekonomija tal-Partit Laburista fejn ħalla ħafna nies warajh. Dak il-gvern li suppost huwa l-gvern soċjalista nesa nofs il-popolazzjoni. Ħallihom warajh għandna ekonomija li ma tilħaqx il kulħadd. Pensjonijiet minkejja żidiet ma jlaħqux magħhom. Ħadd titkellmu fuq Kontu tisirqu li fil-ħaddiema u ħammorru mal-kollega Luigi Sgendo li bħalissa jinsab il-Masreli tal-Partit Laburista f'Ħażebbuġ. Luigi, nsellimlek. Nselmilkom Glenn ukola u nsellem lill-udjenza ta' TVM. Illum ninsabu fi 17 il-ġurnata ta' din il-kampanja elettorali u ninsabu hawnhekk Ħażebbuġ fis-sitt distret fejn ftit tal-ħinilu il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela wasal hawnhekk u ftit tal-ħin ieħor se jkun qed jagħmel l-indirizz politiku tiegħu. Aktar aġġornamenti fis-sit elettroniku fuq il-bulettini tal-aħbarijiet ngħaddi l-linja lura lejn l-istudios. Grazzi ħafna lilek. Luigi, intant ħani naqdu mal-kollega Antea Kakija li qed tissegwi l-attività tal-Partit Nazzjonalista laqa mal-kandidati tal-Ġaba Distret f'Raħal Ġdid. Nsellmulek Antea. Nsellimlek Paula, nsellimlek Glenn, u nsellim il-daw kollha li naqdu magħna l-programm ieħor elezzjoni 2026. Kien imiss issa ir-Raba Distret fejn se nkunu qegħdin insegu minn mument tal ieħor
attività politika oħra organizzata mill-Partit Nazzjonalista fejn se jkunu qegħdin jitkellmu anke l-kandidati u kif ukoll jagħmel l-indirizz jew il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg. Aktar kmieni Alex Borg ħabbar 6 proposti bi 3 għanijiet prinċipali dwar il-popolazzjoni Maltija u kif Gvern Nazzjonalista se jkun qed jaffaċċja u jindirizza il-popolazzjoni f'Malta. Semma numru ta' proposti fosthom li jkun hemm anke riforma olistika fis-sistema ta' permessi ta' residenzi u tħul. Dan u aktar tistgħu issibuh anke fuq il-portal tagħna. Jien se nkun qed insegwi d-diskors ta' Alex Borg li għandu ma wasalx u qegħdin nistennewh. Dan u aktar fl-aħbarijiet tal-lejla u kif ukoll fil-portal tagħna tvmnews.mt. Jiena ngħaddi l-linja lura lilkom fl-istudio u nsellmilkom. Grazie ħafna lilek, Anteja. Tant it-tieni parti tal-programm ukoll huwa iddedikat għal proposti immirati għal laqdiet volontarji. Kif il-Partit Laburista anka ħabbar dawn il-miżuri illum u l-Partit Nazzjonalista kien ġa ħabbarhom u bekk għandna il-pakkett komplut għal laqdiet volontarji ta' x'inhuma l-viżjoni taż-żewġ partiti anke l dan is-settur għal 5 snin ġejjin. Sabiex jiddibattu dan is-suġġett fisem il-Partit Laburista għandna l-Flera Bela, kandidata fuq l-ewwel distrett, u fisem il-Partit Nazzjonalista għandna il-Grazzella Galja, kandidata fuq l-10 u 12 distrett. Nsellmilkom. Reġa' kellna panel ieħor kollu nisa. Għal-bieraħ. Mela, le, nittama li l-lum nkunu is-suġġett huwa daqsxejn iktar. Beata fil-donni, għajdu għled. Beata fil-donni. Raġġira jemosni. Qabel kont beata inti, mux kun kollu. Kull jumej, issa kellu jumej fuq xurxin u għati gerger. Mela, nibdew sabiex nisimaw propju silta minn dak li qal il-Prim Ministru dwar proposta minnhom immirata għal laqdiet volontarji. Mbagħad it-tielet proposta hija dik li konxji mill-proċessi li jkollhom laqdiet tal-festi mill-parti amministrattiva anke meta jiġu biex japplikaw għal permessi, nagħti eżempju wieħed huwa dak tal-ħruq tal-lob tan-nar, hemmhekk se ntelqu u nniedu proċess ta' simplifikazzjoni holistika tal-applikazzjonijiet kollha relatati ma' kwalunkwe permess illi kollha tapplika għalih soċjetà mużikali biex tkun tista' twettaq il-festa Maltija b'suċċess. Neliminaw ukoll proċessi doppji illi jeżistu bħalissa. Mela, Grazzella, il-Gvern fl-iskemi tiegħu pereżempju tiġini frasi li investa 30 miljun euro sabiex diversi soċjetajiet mużikali ma jispiċċawx bil-giljotina fuq rashom bil-biża' allura li jiġu żgumbrati l-barra. PN fil-Gvern se jagħmel dawk is-soċjetajiet li għadhom bl-istess proposta jew sfida se jħalli trid. Minkejja li kien hemm dan l-investiment min-naħa tal-Gvern, rajna kif diversi qadiet volontarji għandna prattikament kważi 2000 qadiet volontarji ġewwa pajjiżna illi xorta waħda qed ikollhom diffikultajiet biex huma jiffinanzjaw il-proġetti tagħhom. U aħna din ngħidu bħal meta jixtru servizz, bħal meta jixtru oġġett, bħal meta f'dan il-każ jixtru strument mużikali, jixtru pereżempju għodda oħra biex jistgħu jopperaw bihom. Min-naħa tagħna qegħdin ngħid minn barra dawk l-iskemi illi diġà qegħdin fis-seħħ ħankunu qegħdin nagħtu rifużjoni lura fuq il-VAT, fuq il-value added tax. Qed ngħidu dan għaliex f'diversi laqat illi kellna ma' diversi qadiet volontarji esprimew magħna fil-fatt jiena matul l-aħħar 4 snin kelli l-pjaċir ukoll nkun shadow tal-qdiet volontarji tal-volontarjat, hemmhekk stajt niltaqa' ma' diversi qdiet volontarji li kontinwament jgħidulna illi l-ħlas tal-vet hija taxxa inġusta. Għaliex huma qed jixtru servizz direttament mingħand is-service provider, oġġett mingħand ħanut, però xorta waħda qed ikollhom iħallsu il-vet fuq dawn l-oġġetti. Allura qegħdin ngħidu illi aħna ħankun qegħdin nagħtu rifużjoni ta' 100% tal-VAT li fil-fatt tkun qiegħda titħallas. Barra minn hekk qed ngħidu wkoll sabiex aħna iktar ninċentivaw lil dawn l-qdiet volontarji u ma jkollhomx spejjeż li jistgħu jiġu evitati illi fil-każ tad-dawl l-ilma ħankunu qegħdin ukoll hemmhekk nagħtu roħs ta' 15% fil-waqt illi ma jitħallas l-ispiża tad-dawl. Allura għandna spiża tal-meter tad-dawl li mhux ħadd titħallas mill-qagħda volontarja fil-waqt illi fuq il-kont propju ħankunu wkoll qegħdin innaqsu 15% minn dak
il-kont. Ġifieri r-roħs mhux 30% minn is-sejjer żball tagħkom. Però f'dan il-każ tal-għaddit volontarja ħajkun 30% fuq żona residenzjali. Fid-djar residenzjali ħajkun hemm skont ta' medja ta' 30%, ġifieri hemm ħajkun iktar hemm ħajkun inqas. Però fil-każ tal-għaddit volontarji qegħdin ngħidu li l-iskont ħajkun ta' 15%. Dawk li mhumiex residenzjali. Dawn f'dan il-każ għaddit volontarji ħajkun hemm skont ta' 15%. U dawk laqdiet volontarji li mhumiex residenzjali. Dawk dak li qed ngħid, meta mhux residenzjali, meta post huwa residenzjali ħajkun hemm skont ta' medja ta' 30%. U fejn il-post mhux F'każ post mhux residenzjali għadni kemm spjegajt illi r-roħs ħajkun ta' 15%. Xi ħaġa li dan il-gvern naqas milli jagħmel matul l-aħħar 4 snin minkejja li kienu diversi għadit volontarji fejn kien hemm preżenti wkoll partijiet tal-Partit Laburista semaw il-karba ta' dawn l-għadit volontarji per xorta waħda baqgħu iħallsu il-kont ta' dawn l-ilma brata għolja. Il-Partit Laburista kif jixtieq li taffi daw l-ispejjeż għall-għadit volontarji? Il-proposti li għamel il-Prim Ministru llum imorru oltre mill-fatt il-kwistjoni li semmiet fuq il-refond u mhux il-refond. Diġà hemm sistema fejn għaddiet volontarji f'ċertu setturi joħdu kreditu fuq id-dawl u l-ilma. Dik diġà teżisti. Mela għaddiet volontarja ma jafux bijata? Jafu f'setturi li anzi ħalsurata għolja. F'setturi li tqajt magħhom hemm għaddiet li joħdu kreditu tad-dawl u l-ilma. Li ma għaddiet huma dawn? Hemm. Semmini li huma. Għandek. Hemm. Spjegana li huma. Hemm, għandek il-kwistjoni tal-animal welfare, għandek il-laqdiet tal-persuni bid-diżabilità, hemm. Apparti minn hekk qegħdin qisna Father Christmas. Filli tajdunna le m'hemmx il-flus, filli qegħdin tajdunna għax intkom qed morru oltre, f'daqqa waħda qegħdin f'sitwazzjoni li qegħdin naraw jew ħanatu 100% vat lura, il-kwistjoni ta' 100% vat lura hemm liġi partikolari fil-liġi ta' Malta. Fej fija hemm maqdiet li saw joħdu 100% vat lura. Issa għana li mumma daw laqdiet, għax qed insaqsik. U tibqa' ma Tiegħek kompli timura reazzjoni tiegħek. Huwa settur tajt inti li huwa tiegħek, ġifieri wieħed jobsor li suppost għandek tkun taf li huma. Int qed tissemmi daw l-affarijiet, spjega lil min qed jarana x'inhuma daw l-affarijiet. Tlesti u mbagħad tirrispondi wara. Fuq l-affarijiet oħra li jitkellem dwarhom il-Prim Ministru, anka waħda mill-affarijiet li rajt jiena matul dawn ix-xhur kemm iniluna Malta kien li ħafna jgħidulek aħna qegħdin nintilfu fil-burokrazija, qegħdin nintilfu fil-paperwork u qed toħdilna mill-ħin tagħna. Il-Prim Ministru qal ħankunu qegħdin nifasslu pjan hemm miżuri biex inkunu nistgħu ngħinuhom f'dawk li għandu x'jaqsam ma' interface ma' dokumentazzjoni u naqsu l-burokrazija biex min ikun qed jagħmel il-proċess jagħmlu darba u m'għandux għalfejn repatih sena wara sena. Il-kwistjoni tal-binjiet. Il-gvern sata 30 miljun biex il-kazini tal-festi mużikali ikunu jistaw ikollhom il-proprjetà tagħhom. Dik hija miżura li mhux biss qegħdin inżidu fuqha imma li diġà qegħdin natwaw u hija kwistjoni ta' kredibilità. Faċli li wieħed jikkritika, però fl-aħħar mill-aħħar jridu nifhmu li mhux tal-li qegħdin nipproponu, tal-li qegħdin nibnu fuq is-suċċessi li diġà hemm, inkluż fejn jidħlu l-għaddiet volontarji. Li wieħed jgħid issa din tajdu dil-kwistjoni ta' inħallsu l-ispejjeż lura, mhux l-ispejjeż lura, għax ma jaffordjawx ixxu risorsi, għax m'għandhomx biżżejjed flus biex ixxu l-affarijiet, jien ma nafx mal-għaddiet volontarji tkellimt. Imma l-għaddiet volontarji hemm barra ħan nitkellem f'ċertu settur li huwa tal-annimali, meta ġew ħabtu bibien, sabu bibien miftuħa. Ġifieri ma nagħtux l-impressjoni li sem barra li aħna l-għaddiet volontarji qatt ma tajna kasom, għax mhuwiex il-każ. Intkom ħriġtu b'6 proposti, 7 aħna ħriġna minn tanqas 10-11. Għaliex għandna manifest. Wkoll minn għandna. Laqgħa xejn. Għaliex għandna manifest infassal minn nies għan nies. Aħna ħriġna l-iskema tal-proprjetà li jekk waħda mill-ikbar sfidi li għandhom għaddiet volontarji hija li jkollha proprjetà tagħhom. Għaliex kien diffiċli għalihom illi jixtru din il-proprjetà. Għandna diversi għaddiet volontarji illi qegħdin f'post li huwa tal-gvern kull darba bil-biża' li din il-kirja mhux tkun imġedda minkejja li f'dan il-post huma jagħtu struttura ġdida, jagħmlu l-amara, jirrinnovaw. Il-Partit Nazzjonalista ħreġ bi proposta illi
Da f'dan il-każ l-għaqda volontarja tista' twaqqaf il-kirja u minflok tixtri din il-proprjetà. X'għamel il-Partit Laburista? Copy and paste. Qabas il-proposta tagħna u implementaħħa. U tgħidlix li mhux minnu, għax waħda mill-proposta li hemm. Però il-Flair semmiet numru ta' proposti, jien niskanta kif il-Partit Laburista f'4 snin fil-gvern ma implementax waħda minn dawn il-proposti. Niskanta elezzjoni li ġiet sena qabel żmiena kellu sena ċans jekk li dawn il-proposti jimplementom. U saqsejtnu wkoll minn fejn ħanġibu l-fondi. Ħajdlek kif ħanġibu l-fondi. Għax aħna partit li nibżaw għall-poplu Maltu Għawti, aħna partit illi ma nonfqux 400 miljun fuq Vital Stewart li suppost dawn l-isptarijiet ġodda u dawn l-isptarijiet qatt ma waslu. Bħal Smart City suppost kien għamel 3,000 aħna lanqas maħna ngħidu il-costing ġejjin mill-dax, aħna l-costing żamin il-kap tagħkom imur fuq il-kollegi tagħkom. Il-costing żamin tantu hekk. Ma tantx fuq costings diffiċli biex titkellem Flair. Kellna pereżempju l-estensjoni ta' Mater Dei. L-istima kienet ta' 80 miljun euro. Issa niskopru. Mater Dei il-proposta saret fil-92 u ġew waqqaf fil-2008. Ħanala fuq dal-punt. Mela il-Partit Laburista l-Gvern għalilna li l-estensjoni ta' Mater Dei tkun tiswa 80 miljun euro. X'ġara ingħata direct order ta' 120 miljun euro. Allora niskanta x'costings qed tagħmlu. Niskanta jiena. X'costings qed tagħmlu? Il-costings qed isir preżenthom il-Ministru tal-Finanzi fuq il-kwistjoni issa tal-binjiet li semmiet il-kollega. Għadna u li kien hemm 30 miljun nefqa diġà spiża fejn jidħlu il-binjiet għal qdiet volontarji. Min hemm biss ukoll tista' jkollok fiscal projection tal-IJ għal kontlarju li kien hemm min il-kap tagħkom li ġurnalisti saqsihom fiscal forecast xi tittajt biha. Waħda mill-affarijiet jien nistenna li min qiegħed f'elezzjoni biex jieħu it-tmun tal-pajjiż għalhom għandu jkun jaf x'inhu fiscal forecast. L-istess kap qed jiġi għajdilna għandu l-costings. Kif jista' jkollok il-costings hekk laqqas taf x'inhu fiscal forecast? Nassigurak li għandna tim ta' professjonisti illi għamlu l-costings jekk trid wara hawnhekk immorru ftit il-bot id-dar ċentrali u nisnek ġimmier naraw il-costings. Mela, ħana ġentribkom lura s-suġġett li qed dibattu. Għandna sirt oħra ta' propost oħra illi ħabbar dalodu Robert Abela dwar il-kontijiet ta' dawlu lil Mansegwu. Fil-leġislatura li jmiss se nkomplu ngħinu lill-laqdiet volontarji fl-ispejjeż tal-operat tagħhom. L-inċentiv għalhekk relatat mal-kontijiet tad-dawl u l-ilma li bħalissa jgħod dak il-VOs illi jaħdmu fis-settur tal-annimali u fis-settur tad-diżabilità issa se nestenduh għall-laqdiet volontarji kollha. Għadni qed nitkellem Montonello dalodu u jgħid li kemm din l-inizjattiva lilhom tagħmilhom differenza kbira. Dak għalhekk issa dik l-għajnuna se nestenduha lil kull VO ġewwa pajjiżna. Għalhekk ukoll dawk l-organizzazzjonijiet illi jużaw binja ser ikomplu jiġu saħansitra mejjuna biex ikollhom installazzjonijiet ta' enerġija rinnovabbli fosthom pannelli fotovoltaiċi biex inkomplu imbaxxulhom l-ispiża relatata mal-konsum tad-dawl. Mela, Flair, il-mistoqsija tibqa' ma daw il-flus minn fejn ġejjin? Dawn il-flus? Minn fejn ġejjin? Kulħadd isu tiwijat lil ma jisfen lil kulħadd, f'dal-każ il-NGOs ukoll. Sew, dawn il-flus ġejjin mill-flus li il-Gvern Laburista baqal innexxielu jara li jkunu qegħdin hemm. U d-dejn li huwa rekord? Id-dejn li huwa rekord jiena nirreferi lejn l-IMF. L-IMF qalu li aħna sa 2031 sal-2030 ħankunu u aħna l-inqas fost l-Ewropa li ħajkonna d-dejn. Jiġifieri hekk nirreferu lejn id-dejn, Glenn, nistgħu nirreferu lejn l-2013 u qabel dak. Fejn kellna il-Partit Nazzjonalista jkollu jissikkaċċu t-turim l-austerity measures kien għalih u kellna nispiċċaw pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Illum il-ġurnata maħniex dik is-sitwazzjoni, għal kontrarju ta' dak, sal-lum stess rajna l-Iżvezja li qiegħda tgħid għalli ejja ħanżidu s-sussidji. Jiġifieri il-flus qegħdin hemm u l-costings hemm qegħdin, jiġifieri hekk il-Prim Ministru mmorru jsaqsuh dejjem ippreżentahom minn ġurnalisti anke fejn jieħdu dal-proposti. Jien niskanta imma għadu kemm qallek u konfermah il-preżentatur li għandna
dejn rekord f'pajjiżna 10 darbiet dak li jagħmel il-Partit Nazzjonalista wara snin fil-Gvern. Ġifieri int qed tgħidilna li l-Partit Laburista jekk ikun fil-Gvern ħajkompli jżid dejn rekord li għandna. Jew ħajkompli fuq. Laqqa xejn, jiet nirreferi. Kif ħajħallas? Għandna dejn rekord ta' 10 miljuni. Hekk inti qiegħda tsaqsi d-domandi. Intkom. Sewwa dal-proposti kollha qegħdin tagħmlu bil-flus. Il-costings tagħkom. Kif qed jiru tħallsuhom hekk skont dad-dejn li kollu qed jikber. Spjegajtlek kif diġà, spjegajtlek li aħna mhux ħajkonna tberbiq ta' flus. Direct orders li dak kull li ieħor sempliċement għax tal-qalba. 400 miljun euro illi suppost fihom rajna 3 sptarijiet u dawn l-isptarijiet ma derux. Bl-istess mod li vera rekordejn, aħna l-uniku pajjiż fl-EU bl-inqas rata ta' qatt, bl-iktar sussidi fl-enerġija, l-iktar ekonomiji li qed jikbru fid-dinja. X'tikkummenta? Nikkommenta għaliex il-problema hija tad-dejn. Ġifieri nberri jkollna l-inqas. Mela id-dejn skont il-Maastricht Treaty, ġifieri d-debt to GDP ratio, aħna qegħdin fost l-inqas 48%. Ikkomparat ma' 2013 konna il-fuq minn 70%. Ħalla fejn ngħidu ġiġveritajiet. Iva, mhux problema. Il-qatt ma niskantax li m'għandniex qatt għax kull min tisma' isbu li post mal-gvern. Ġifieri, mhux li dak telefonati li saru matul l-aħħar jiem. Li dak kull ieħor iweduhom jobs law u jobs lem, ejd li kemm hemm iktar impjegati mal-gvern issa milli kien hemm fi żmien Partit Nazzjonalista. Hemm aktar impjeg issa mill-qatt kien hemm faċli toħloq impjiegi mal-gvern. Għax ġejna anka blajnuna ta' Glen ġejna ddevjajna mis-suġġett li qegħdin niddiskutu. Ħana rġu nġibkom lura l-għaddiet volontarja x'sajt li n-nisa jargumentaw tant. Mela, l-għaddiet volontarji naħseb l-ikbar uġieħ ta' rasa li xitnej li intom għandkom proposti għalija u li referejtu anka ftit għalija intom hija il-post minn fejn joperaw l-għaddiet volontarji. Għandek tal-għaddiet volontarji illi jinsabu fi proprjetajiet li huma artijiet tal-gvern, għandek għaddiet volontarji li jinsabu f'kirjiet privati. Għandhom sitwazzjonijiet kompletament distinti. Għaż-żewġ scenarios, il-viżjoni kif ħajjejnu il-partiti rispettivi tagħkom fil-5 snin il-ġejjin illi jiġu eletti, kemm għal dawk li qegħdin f'proprjetajiet tal-gvern u kemm għal dawk li mhumiex. Grazie l-ambattler. Il-ħlas tal-kirja xekka tistaqsina. Kif ħajkunu f'pożizzjoni li ħalsu l-ispiża li tiġi ma' fejn qegħdin joperaw huma u anke għal fatt li forsi jiġu huma s-sidien ta' fejn joperaw huma kemm hekk qegħdin fil-privat u kemm hekk qegħdin. Fil-pubbliku diġà spjegajt kif. Jiġifieri aħna jkun hemm kera mingħand proprjetà tal-gvern aħna qegħdin ngħidu li din l-għaqda volontarja tingħata l-possibilità li tixtri din il-proprjetà tul medda ta' żmien. Jekk tkun fuq art tal-gvern. Jekk tkun fuq art tal-gvern. Jekk tkun fuq eżatt, issa jekk tkun fuq art privata. Jekk ħad tkun fuq art privata, aħna qegħdin ngħidu li ħnofru inċentivi sabiex dik il-kirja tieqaf ukoll u titħallas kif. Semmejna pereżempju ir-refużjoni tal-VAT. L-ispejjeż kollha illi fihom ħajkun hemm xiri jew xiri ta' oġġett jew servizz, dak l-ammont jista' jintuża u se jkunu l-istess kopru l-kirja. Dak l-ammont jista' jintuża sabiex jew tħallas il-kirja inkella tibda tixtri l-proprjetà. L-istess fir-roħs tad-dawl u l-ilma. Barra minn hekk qegħdin ngħidu wkoll illi ħankunu qegħdin f'każ ta' donazzjonijiet ħankunu qegħdin nagħtu skont rifużjoni ta' 30% tal-ispiża li tkun sa tiġifieri. Jekk għandek kumpanija li tixtieq tagħti donazzjoni li għaqda volontarja sa 50,000 euro illi huwa bażi tajba biex wieħed jibda biex ixi proprjetà, dan fil-fatt ħajkun qed jagħta rifużjoni lura propju minħabba illi dan il-programm ħajkun sar min-naħa tal-gvern u allura ikun hemm kreditu ta' 30% fid-donazzjonijiet lill-NGOs. Kemm hawn NGOs, ma nafx hekk ħadd minnkom taf, kemm hawn NGOs illi l-post minn fejn joperaw huwa proprjetà tal-gvern? Ftit li xejn u inqas jerġa' huma dawk illi fil-fatt għandhom il-proprjetà tagħhom. Diversi huma li fil-fatt qed ikollhom jużaw post wieħed illi kienet inizjattiva tajba però mhix biżżejjed. F'Malta għandna sitwazzjoni fejn għaqdiet volontarji jistgħu jmorru f'post wieħed illi l-owner tiegħu huwa l-gvern, però dan ifisser illi ma jistgħux iħallu oġġetti hemmhekk, ifisser illi jekk ħajkollhom laqat iridu jiċċekkjaw jekk hemm maqda volontarja oħra għandix laqat hemmhekk u allura bla dubju jkun utli illi fil-fatt dawn ikollhom laqdiet il-post tagħhom minn fejn jistgħu joperaw. Grazzjella qalet ma tafx, sorry.
għalet ma tafx li huma kemm hawn għaqdiet, eċċetera. Niskanta għassa fejn għaftin post huwa Żomm daqsxejn. Iddawwar lix il-kliem. Iddawwar lix Kemm hawn il-kliem. għaqdiet illi joperaw minn proprjetà li għar tal-gvern dik qed il-mistoqsija. Issa waqt volontarji, intaf kemm naqdit volontarji. Fes-settur li għandu x'aqsam jew jien iva. Taf kemm naqdit volontarji f'pajjiżna? Ma tafx. Imma preparata. 75 waħda. Ok, għaw 2300. Fuq il-kwestjoni tal-kirjiet, aħna il-Partit Laburista għal li għaqdiet li ma jużawx proprjetajiet tal-gvern se jirċevu għajnuna finanzjarja li tgħinhom ikopru spejjeż relatati mal-kera jew xir ta' proprjetà. Iġifieri li il-Partit Laburista fil-gvern ħajkun qiegħed jgħinhom. Imma mhux ħankunu qegħdin ngħidu kif qed jgħid il-Partit Nazzjonalista li minn dak li intkom ma tħallsux fil-vat ħatkunu kapaċi tkopru l-kera. Il għaliex jien insaqsi l-ispejjeż li hemm fuq il-kwistjonijiet ta' servizzi, affarijiet, eċċetera, fejn tafu 100% li ħadkun biżejjed biex ikopru l-kera. Intom x'inċentivi qed tagħtu eżatt? Għattu ammont, persentaġġ? Ma jekk intkom qegħdin tajdu. Għax ma smajtx. Intom qedtu blank statement. Intkom qegħdin tajdu. Qedtu blank statement li ħatgħinu. Kif ħatgħinu? Persentaġġ? ħanejnu Percentaġġ kif għamilna qabel. Percentaġġ fixed amount. Anka l-kwistjonijiet. Ma tfax li aħna ħanejnu, imma jien spjegajt kif ħanejnu il-proposta tagħna, il-proposta tagħkom qed tgħidu sempliċement li ħatgħinu. Minna ħatagħna qed ngħidu ħanejnu u ħanejnu kif. Finanzjarja mingħand il-gvern kif imma. Kif? Percentaġġ ta' skont. Intkom qegħdin tajdu li il-vatt li ħajkunu qegħdin suppost jiġu skontati minnu taw ħajskur ħajkoprilhom il-kirja. Minna ħatakom. Qed tagħtu garanzija li ħatkopru l-kirja kollha? Aħna qed nagħtu garanzija li ħajnajnuhom finanzjarjament. Imma tħallas il-kirja kollha? Ħatitħallas il-kirja. Ħatoħtuhom lura. Ħatitħallas il-kirja kollha? Ok, mela. Ma weġibtniex. Li ma nistax nifhem u di biss jiena u l-ġiex partiti di, mela. Jekk qed qbil qisu li l-NGOs għandhom bżonn il-finanzi mill-gvern sabiex jisostnu l-ħidma tagħhom. Dik naqblu tnejn aħna. Kif allura l-NGOs ħajkunu kapaċi jixxu proprjetà għand il-privat, jekk għasadnu flus huma biżejjed? U dan ħajkun il-kumment konklusiv ta' tnejn li intom sewa biex kun ċara l-NGOs ma daqshekk għaċana għal-flus, fair enough, mill-gvern. Kif ħajkunu possibbli daw illi huma min jeddhom jixtru proprjetà privata jew tal-gvern biex jieħdu għata idejhom? Mela, hemm proprjetajiet tal-gvern li l-lum il-ġurnata jinsabu f'idejn NGOs. Hemm NGOs li huma rinomati Malta li jaħdmu u joperaw mill-proprjetajiet tal-gvern. U nipprovaw ngħinuhom. Jien personalment esperjenzajt sitwazzjoni fejn kien hemm maqdiet ta' NGOs li qaluli fler għandna bżonn l-għajnuna. Meta l-għajnuna ntalbet, ingħattatilhom. Ingħattatilhom u m'għadniex induru mal-lewża u ngħidulhom issa naraw, ingħattatilhom mal-ewwel. Għandna proposta li ħankunu qegħdin ngħinuhom min għandu proprjetà privata, min għandu proprjetà l-gvern qegħdin ngħinuhom ukoll. Aħna llum il-ġurnata m'għandniex għalfejn noqogħdu ngħidu għax il-vat u mhux il-vat u mbagħad naraw u għax hekk il-vat hekk itħallas u mbagħad ħadd tkopri l-kirja. Le, jien personalment ma nemminx li il-vat la tkun tħallasa fuq is-servizzi u fuq l-affarijiet ħajkun biżżejjed biex ikopri l-kirja. Illum il-ġurnata għandna ekonomija b'saħħitha li biha ħankunu nistgħu ngħinu l-NGOs. U nerġa' ngħid, aħna ħriġna il-fuq minn 10 proposti. Il-Partit Nazzjonalista ħareġ 6 fosthom 30% tal-kreditu fuq donazzjonijiet lill-NGOs. Jien nistedinkom taraw waħda il-kwistjoni tal-FATF u tal-Manival. Grazzi alla. Mela, għal darbohra għandna Partit Laburista illi ikkopja miżuri illi fil-fatt aħna ħriġna bihom, aħna ħriġna proposta, imbagħad aħna ħriġna bi proposta u ħalejtek titkellem. Aħna ħriġna bi proposta fil-każ tax-xiri tal-proprjetà, għandna Partit Laburista li kkopja. Ħriġna inċentivi fuq il-ħlas tad-dawl, il-Partit Laburista joħroġ inizjattiva fuq il-ħlas tad-dawl. U allura għandna Partit Laburista, għandna gvern illi flok uża l-4 snin li għaddew, jew inkella is-sena li għandna qudiemna sabiex dawn l-inċentivi kollha faċli l-hom tiġijaw u tgħid jien ħanagħmelek u ħanagħmelek, però għandna realtà fejn il-Partit Laburista qed jikkopja l-proposti tagħna għaliex jemmen li huma tajbin minflok implementhom fis-snin kollha li ilu jgverna pajjiżna. Okay. Nagħmel punt
tal-aħħar kemm nagħlaq il-kreditu tad-dawl u l-ilma ma qadniex nistennew 4 snin diġà fuq il-kwistjoni tal-kappa Sinjuri, mela. Id-direttur ġa tifanna s-sigla biex jagħmlilna sinjal il-ħin ħadna l-massimu estrem tiegħu. Fikom enni santu biħa ngħidlek. Inti seksek, u mbagħad toqgħod tiskanta sewwa, mela. Sinjuri, grazzi tal-li segwejtuna bħal kuljum nirringrazzjaw il-mistiedna tagħna lkom tal-li segwejtuna tim ta' produzzjoni. Qabel nagħlaq illum ngħidu awguri kbira Leydin, għaliex illum kif nafu is-semifinali tal-Eurovision. L-Ambaxxatur Malti l-lejla fl-Awstrija. Ekku, wara l-bulettin tal-aħbar li jsegwina. Kumplament tas-serata tajba. Għallu li għawek il-ħaddima, għallu li good morning, insomma my friend, għallu li fejn il-lavrant tijak? Ejn il-lavrant tijak. Il-lavrant tijak. Ixtiq. Ma nixtiqx li il-lavrant tijak, il-lex titfani l-għura, tlaqna nibdew. Tlaqna. Iltaqgħu fid-drama u llum għandhom flimkien kumpanija tal-ikel b'4 stabilimenti f'Malta. Ħaniftħu selid bar bl-ingredjenti u bniedem jażelu. Għamilna żmien għasit mur tixtri jiena t-shirt għax ngħiddaw €10 ħanitfaħħom biex nixtri kuċċarum. Napprezza fir-relazzjoni tax-xogħol tagħna hija li nieqfu u nisimgħu xulxin u nagħtu spazju lil xulxin. L-ewwel ġurnata li ftaħna, l-għada ma ftaħniex. Niftakar in-nies ġieni ħabtu mal-bib. Is-Cybercrime Unit jew inkella kif hija magħrufa bħala SCCU tiġbor fiha l-investigazzjonijiet mar-reati diġitali. Iżda wieħed x'jista' jirrapporta fuq in-numru 119 biex jiġi investigat? Is-Cybercrime Unit ilha mofqa mit-2003 u f'da żminijiet kollha involvit ruħha f'ħafna reati li huma fosthom diġitali. Iktar ma avvanza żmien, iktar l-involviment tas-Cybercrime Unit daħal fis-seħħ f'reati li huma diġitali u aħna bħala uffiċċju nieħdu ħsieb li nassistu l-iskwadri u l-assess kollha ta' Malta. Fosthom meta jkollna persuna jkun vittma ta' xi tip ta' reat diġitali, fosthom pereżempju ta' xi romance scam jew ta' xi tip ta' frodi oħra, hemmhekk tintalab l-assistenza tagħna biex nagħmlu stħarriġ tekniku biex aħna finalment inkunu nistgħu naslu u nresqu lejn il-qorti. Apparti minn hekk nieħdu ħsieb ukoll li jekk ikun hemm xi infrastruttura li tkun intlaqtet minn xi tip ta' reat diġitali fosthom ikun hemm xi malware jew compromise, l-iskwadra tagħna għandha sezzjoni wkoll ta' digital forensics fejn tista' tagħmel analiżi fejn tmur fuq il-post, tirrikorri fuq il-post, tieħu kull tip ta' evidenza li hemm bżonn, issir l-analiżi meħtieġa u l-istess minn hemmhekk inkunu nistgħu naslu aħna l-konklużjonijiet tekniki tagħna fejn inkunu nistgħu nresqu lejn il-qorti fejn inkunu nistgħu nispjegaw dat tip ta' reat minn fejn seħħ u ma seħħx. Apparti minn hekk ukoll għandna skwadra dedikata wkoll fejn jitlu affarijiet tal-minuri fejn jekk ikun hemm xi materjal li jiġi pubblikat online fejn dan ikun hemm il-minuri jkunu esposti, għandna tim dedikat li dan jeleva dat tip ta' materjal biex ma jkomplix jiġi imxerret, jagħmlu dak li jgħidulu hashes fejn dan il-materjal jekk jerġa' jipprova jitla fuq l-internet jitwaqqa minnu fih,
isiru kull tip ta' sħariġ tekniki wkoll biex naraw min ippubblika dal-materjal u min hu l-vittma wkoll. Il-vittma jkollu l-assistenza psikoloġika li jkollu bżonn u l-aggressur ukoll finalment jiġi mressaq lejn il-qorti Maltija. Illum il-ġurnata tista' tgħid li l-iskwadra tagħna tidħol f'kull tip ta' rejat. Nistgħu nitlu f'rejati żgħar fejn xi ħadd forsi tilef xi aċċess ta' xi kont elettroniku tiegħu, kif ukoll f'infrastrutturi kbar fejn ikollok kumpaniji